Matul il-jum tal-ħadd l-għaqda ALS Malta organizzat maratona sabiex jinġabru fondi ħalli tkun tista' tinbena dar Bjorn Respite bis-saħħa ta' din il-binja l-ġdida li se titlesta bil-fondi li se jinġabru minn din il-maratona. Din l-għaqda se tkun f'pożizzjoni li tgħin aktar nies li bħal Bjorn Formosa għandhom il-marda tal-ALS jew kundizzjonijiet newroloġiċi. Fil-maratona qed jintwerew diversi features u testimonjanzi ta' persuni li għandhom il-kundizzjoni tal-ALS u s-sitwazzjoni li dawn jaffaċċjaw ta' kuljum. Intant matul dan ix-xahar Bjorn Formosa għatta diversi ġranet l-Isptar Mater Dei u kellu saħansitra jagħmel operazzjoni iżda hu wkoll jinsab preżenti għal din il-maratona sabiex jara l-ħolma tiegħu issir realtà. Preżenti fost l-oħrajn l-Arċisqof Charles Scicluna. Jiena xuddiret ta' l-emozzjoni anke tal-Papa nnifsu li fil-filmati tidher il-Papa kien kommos ħafna jiltaqa' ma' Bjorn, il-kol kemm aħna konna kommossi għaliex wara li l-Papa talab fil-grotta ta' San Pawl u San Pawl ġabilna wkoll mhux biss din il-grazzja li taqgħu ma' Ġesu imma wkoll il-fejqan fismu, il-Papa ltaqa' ma' diversi nies uħud minna li għaddejjin minn diffikultajiet speċjali. Bjorn ma kienx waħdu, kien hemm Marija miegħek, imma għalina kien mument kommoventi ħafna. Il-Papa wkoll li kommova ruħu u dik il-barka li tak dik tiswa ħafna. Id-djar li waqqaf Bjorn Formosa joffru servizzi blaħlas għal daw kollha li jkollhom bżonn il-kura. Bjorn min-naħa tiegħu dejjem appella lill-pubbliku sabiex jagħti l-kontribut ħalli hu jkun jista' jagħti appoġġ lill-aktar persuni li jbatu bl-ALS. Il-proġett ta' dar Bjorn Respite huwa wieħed essenzjali u se jitħaddem bid-dedikazzjoni tal-carers u l-ħaddiema li jagħmlu minn kollox sabiex jelbu l-ostakli li jġib miegħu il-mart newroloġiku.